U iva b'daqsek. U mhux kulħadd kultant ibati bil-burdati. Ekku, kulħadd ibati bil-burdati u x'veru sunt. Fejn tistaqsi li ma jinnifhem fil-burdati. Għax għandi kun għamlu xi ħaġa Ġanni. Ġanni, dak li jaħdem mal-papa. Ġanni, ma staħax għajdu f'wiċċi wkoll tafx. U taf kif kissirni hux, għalija nsolt jien. Jien qed nifhem sew? Jiġifieri int trid tfisser li jiena dajjef? Jena diġà qedlek li m'iniex pożizzjoni li niġġudika, imma minn dak li qed tgħidilna qed inħoss li inti ma dekx ferħan illi għandek is-Sinjorina Franċeska sħab miegħek, qed naħseb sew? Da sekku. U talaq il-barra bla klim u bla slim. Għattilhom jien li seħħu għalih. Uħa għalih fuq il-qallu Ġanni. Il-qatla tiegħi nidħol il-belt jien, imma minħabba fik kelli nidħol. Ħabba fi għaliex. Għax inkwetajtni. U qatt ma stennejta minnek jien.